Matteo Grassos, rokna oħra program live program li jistajx fil-podcast. Mux easy li tagħmel program live running bħal da. Imma bl-enerġija fiha ma rajt. Barra xita. Għakja ġerdu, kien sema li għafna. Sema għaxin kuxi kadu. Fera ma xarrat. Dik il-telespettattiv hija parti mill-tija għaliex enerġija pozittiva fast. Li ġeblet qabel, ma nafsiex, ma jidejt, ma nafsiex għadha. Ma nafsiex. Ma jmux għadha. X'għandna preparajt. Ma tantu straf, għazzi naħseb u għed mi interessati komuni naraw. Shaking of the hands, għemmu għara. How to put the power of association to work for you. Dik xie ġifiri, ħanna bil-mati l-ewwel. Kif inti ħatunża il-qawwa tal-assoċjazzjoni biex taħdem favorik. X'tib ta' assoċjazzjoni qed ngħidu wara. Ġirinti kien hemm xi ikel illi pereżempju dartrek u ma tumbrajtu darba dejjem. Dejjem ma partikolari. Niftakar kont żgħir ħażem l-istorja tiegħi, xejn minn daw il-missieda kien jixtri daw il-pizza l-iskwet. Ħajħel nissiru. Nissier ħajħel. Dejjem il-żgħir responsabilità tiegħu insomma. Minn daw il-kaxxa skwet. Insegħaj kont ma niflaħx u niftakar neħħejt kollox. Minn dak li nar, jiena bqajt nassoġġu dik il-kaxxa l-iskwer tal-pizza ma reġettat. Allura jiena qisu kull meta nara qisu bla marrit minn dan niddejja u nura. Di taħdem ħafna man-nies, fis-sens hawn terapisti anke barra minn Malta għalan, illi biex jgħidu lin-nies jaqtaw is-sigaretti taf x'jgħidulhom jagħmlu. Tinstema' tad-daħ jew tinstema' strambament imma vera. Jgħidulhom ibda pejjeb qudiemni u tiqaf x'sa ma ngħidlek. Ma mhux pejjeb normali, jisib tieħu sigaret kull 5 minuti, literalment wieħed f'wieħed u tittaġġel. Sakemm dawn literalment tant jittarġu, tant jitqallaw, tant jixbaw, illi dak il-feeling li kollhom ġofihom dak il-jgħidu jiena kif il-marelli imkejjeb. U jsibu li jubrawhom għal tal-inqas li jċuf. Ara kemm qawwija x'jassoċja moħħok ma xi jħoss. Ġifieri dak bniedem li qabel jsib kien ir-refuġju fis-sigaret. Għax biddel il-pepe, għax qabel daqqa waħda jpejjeb salt u mardu literalment qazzu beda jubraħ. Tajt li jiena ma ġejġaw biex nitkellem fuq is-sigaret illu, però din hija imma hija relatata, x'qed nipprova ngħid għalan. Illi jekk aħna ħanidraw nassoċjaw affarijiet illi jdejquna tajjeb, bħal pereżempju l-exercise. Mal-fatt illi jiena ma nagħmlux għax idejjaq, pereżempju, għaqlef illi inti ħad tibqa' ma tagħmlux. Jiġifieri inti trid tibda tassoċja pereżempju l-exercise ma ta' iktar ċatta, ma ħafna iktar enerġija, ma iktar ħin ta' inti produttività ta' kemm tħossok awake fuq ruħek qabel ma torqod mhux ma' sitta diġà qed tħossok żorba biġri mmur norqod tajjeb. Ma l-fatt li inti qed tagħti eżempju tiegħek lit-tfal qed tikaxkar l-eżempju l-pożittiv tiegħek u dawn l-affarijiet. Meta fl-oħra min jgħid li ma kien għandi dan il-vizzju, pereżempju, illi kuljum meta nasal id-dar rid nieħu borma ġin. Taf kemm nipprova affarijiet imma dak l-ġin nfahmu. Irridu nsibu metodu illi intu tassoċja dak l-ġin mal-ħsara. Mela, ħafna nies jagħmlu wara li jieklu, jgħidu wara x'għamil vidi, kemm qed iħossni guilty, reġa' jbuqal. Wara huwa tard wisq. Waqt li qed jieklu, irrid inti anke dak li qed taħseb magħhom għaller xi pjaċir kemm qed mugodda l-ġin, jaqqgħu xi ġaj qed niekol jien, jaqda x'inhu, da ma nafx ħaneħxien. Psikoloġija hija kollha. Mela, waqt li qed tiekol, dak li inti taf li huwa żejjed, u qed nitkellmu fuq darba ħriġt il-weekend ta' ħaġġi pizza żgħira u tniżilha wara lilek innifsek, aħna qed nitkellmu fuq il-vizzjijiet. Vizzju illi ta' kuljum, jew kważi kuljum irid tieħu borma ġejn. Ma naqafx qabel ma jaħseb xi kaxxa ċikolata. Naħseb li fil-weekend iżommu silm. Tkun iktallu bil-power tal-weekend? Ara, jiddejlu bil-power tal-weekend. il-problema għalan ħankun onest miegħek illi meta tagħmel kategorija tgħid il-weekend mhux free. Il-weekend free. Inti forsi sa tifhem biha illi tagħmel toħroġ dinner. Il-weekend temmu free. Dik waħda u f'max tagħmel fil-weekend dak sem il-ġurnata barra u tgħidx illum free. Taqbad tikol mill-flus sa filgħaxija ma teqgħodx. M'intħmudix ħatejlilek innifsek. Ara, ir-regola qiegħda hekk tara. Għal kull 10 darbiet illi inti tikol jew tixrob. Jekk 8 minnhom kielt jew xrob sew, ir-riżultati ħajjiġu. Dak li fisser ta' tfordja li bejn wieħed u ieħor darbtejn minn kull 10 għax minn 8 baqa' 2, mela darbtejn minn kull 10 tista' tiekol u tixrob li tixtieq. Issa li tixtieq ma jfissirx illi
tisek li ġewwa xorta bil-libi. Tizbarazza ċikna, għarrajt għax imbagħad dak jista' jkun ukoll illi hija dak li għandna ngħidulha eating disorder ukoll, ġifieri dak li jkun mhux biex nallarma n-nisa. Però jekk naraw li għandna dawn it-traits illi qed isiru wisq ta' spiss, forsi bdew minn sempliċement comfort eating illi tkun stressjata u battikol għandoċ u bat nġrata sa' stressjat il-mini jgħabattikol. Jgħabattikol stressjat ma' nikol xejn. Menu bħalek u koll. Pero għana kirrit nappella li jek naraw għanka forsi faltani. Hemm ħafna li separa li huma ħalima. Hemm ħafna nies li għandhom il-xogħol tagħhom hija wisq faċla, il-karriera tagħhom hija wisq imperjattiva. Ikollhom in-nies ma jkollina jistennew u jaqlibu kulħadd ikerker jowfa għax illum il-ħajja saret maġla wisq. Dik hija l-ikbar. Ħasseb miżewġ affarijiet għal ma ninsihom xogħol għax forsi minn hawnhekk jista' xi ħadd jitgħallem ħaġa importanti. Jekk naraw pretens, fina fuqna forsi anka fit-tfal tagħna, illi rridu niklu ammonti kbar biex letteralment niżbugaw, alright? Nieħdu naqra pari biex naraw jekk hemmx lok ta' forsi dak li ngħidulu eating disorder. Għax iktar ma ixxu tkun mill-qwa mill-bidu, dejjem aħjar milli jkun tartistik number one. Hija mara Maltija problema illi il-platt tal-Malti huma platti kbar. Eba, li qed nitkellem wara li forsi bil-moħbit minn warajk imorru jkomplu jieklu jiffangaw, forsi anke records tal-ħelu ma jarmux, imma jmorru jerfgħu f'xi kabord biex ħadd ma jiduna x'kam. Jekk naraw dawn it-traits nitkellmu mhux nagħmlu irwieħna, għax dawk it-tfal dawk in-nies iktar imħabba għandhom mhux min jgħajjat magħhom reġa' magħhom, dik number one. X'qed nipprova nwassal illum malan, illi huwa kollox ma xiex nassoċjaw illi ħajna nimxu l-qudiem jew lura. Jekk jiena ħanoqgħod nassoċja dak il-blatt ta' ġejma din il-ġenna tiegħi u m'hawnx aħjar minnu hemmhekk ħanispiċċalin ovvjament iżid il-pis. Jekk ħanassoċja l-exercise ma' ħin ta' rilassament, ma' serħan, ma' waste iżgħar, ma' iktar enerġija, ma nagħmlu x'ħedda x'ismanu. Li rridu nagħmlu f'kalma waħda huwa illi kemm jista' jkun naraw dak illi aħna bażikament qegħdin nabbużaw minnu u kemm jista' jkun nippruvaw illi naqtaw ħalli kemm jista' jkun iġibu ir-riżultat. Biex naqtaw illu nassoċjaw ma' dak li ma' dak illi nibdew jgħidu dak dejjaħli wkoll daqshekk. Mhux wara imma waqt li tkun qed tagħmel l-isfar. Ftit riklami niġu minn darba u nibdew nagħmlu dan il-programm illi ma nafux kif ittir.